Gerżum ta' mċarta min-naħa sa' oħra. Hekk sostna l-Ispettur Matthew Spanjol f'xieda mill-aktar profonda fil-każ ta' qtil ta' Caroline Magri. Fl-aħħar ta' Settembru li għadda l-Ispettur kien mar jinvestiga l-każ wara li ġie infurmat li nqatlet ta' 8 tfal. Hija kienet instabet mixħuta fuq sodda f'appartament f'San Ġiljan. Waħda mit-tfal ta' Magri mal-ewwel ippuntat subajja lejn sieħeb il-vittma, Djibril Ganu ta' 33 sena mit-Togo, jinsab mixli bil-qtilu fil-qorti der mingħajr ma kellu assistenza legali. Dan wara li skont l-avukat tiegħu Gianella De Marco sostniet li l-akkużat naqas li jħallasha tas-servizzi legali. L-ispettur żied jgħid li l-vittma kienet magħrufa mal-pulizija minħabba inċidenti li kien hemm bejna u l-akkużat. Fil-fatt ir-raġel kien tressa l-qorti mixli li kkaġuna feriti ħfief fuq il-vittma. Huwa kien ħarab mill-kustodja tal-pulizija u wara li reġa' tressa l-qorti kien twaqqa l-każ minħabba li l-vittma ħafritlu. Sa dan it-tant brabta mal-każ ta' qtil ta' Eleanor Manjon Walker, il-qorti appuntat espert tekniku biex jeżamina kull informazzjoni inkluż dik elettronika. F'dan il-każ li seħħ f'Lulju li għadda l-eks raġel tal-vittma jinsab akkużat bil-qtil. L-espert mistenni jelava laptop, hard disk, pendrives u emails li kienu tħassru u li jinsabu kollha fir-residenza tal-akkużat Andrew Manjon.